Irridu li pajjiżna jkun gburi u brasu mollija, gburi bli moddi, rasu mistrieħa mill-preżent u ambizzjuż u entużjast tal-futur. Eks qar il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fir-replika tiegħu għall-budget tal-2021 diskors qawwi li fih tkellem dwar il-bżonn li l-istituzzjonijiet jaħdmu verament politiċi li jżommu lil bniedem fiċ-ċentru b'ambjent fejn in-negozjant ikollu l-inċentiv jinvesti u fejn iż-żgħażagħ jieħdu l-aqwa edukazzjoni. Jien nemmen li pajjiżna jixraqlu tmexxija u li temmen li post il-bniedem huwa fiċ-ċentru tal-politika. Tmexxija li terġa' tagħmel lil Malta partner kredibbli fuq livell politiku u terġa' trot lura id-dinjità u r-reputazzjoni lil pajjiżna. Għada jista' ikun aħjar. U se jkun aħjar. Hekk inkunu nistgħu verament nikbru u nissaħħu flimkien. Bernard Grech tkellem dwar in-nuqqas ta' preparazzjoni tal-gvern fejn tidħol l-imxija tal-COVID-19. Barra minn hekk fl-aħħar jiem ħares ħariġ li juri kif il-gvern tellef l-attrazzjoni ta' Malta l-investituri barranin fil-waqt li l-Kummissjoni Ewropea bdiet proċeduri legali kontra Malta dwar il-beħ tal-passaporti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-gvern waqqaf milli tinħatar inkjesta indipendenti biex ikun investigat il-kuntratt tal-Electrogas. Fl-istess jiem li ħarġu fatti ġodda dwar il-kuntratt maħmux ta' Wind Farm fil-Montenegro. Għaldaqstant, il-bot mill-slogans sbieħ u l-pompi hemm realtà li teħtieġ attenzjoni u kompetenza fit-tmexxija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Oppożizzjoni trid tara li jisserva il-ġid komuni tal-poplu Malti wawċi kollu u biex nimxu l-qoddim u ndawru r-rota tal-pajjiż irridu naraw li bħala poplu nissaħħu flimkien. Eksew, sinjuri pensjonanti, għalikom 5 euro u għalihom l-eluf f'konsulenzi u bordijiet. Din hija l-ekonomija għan-nies, Mr. Speaker. Ekonomija b'saħħitha għal-poplu b'saħħtu pajjiż li joss il-ġustizzja soċjali. Dwar l-sfidi li qed iġib magħha l-pandemija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista reġa' ringrazzja li frontliners kollha filwaqt li fakkar kif dan il-budget dawn intessew għal kollox. Barra minn hekk talab skuża la darba l-Prim Ministru ma għamilx hekk ma dawk li tilfu lil xi qarib tagħhom kawża tal-pandemija. Bernard Grech fakkar fit-tim ta' azzjoni li waqqafu stess u li diġà ltaqa' ma' numru ta' stakeholders. Tim li jagħmel dak li l-gvern lanqas kien kapaċi jaħseb li jagħmel, jiġifieri jisma' lill-esperti u jagħti widen għal pariri tagħhom filwaqt li jaġixxi politika li tpoġġi s-saħħa pubblika l-ewwel u qabel kollox. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jugburi bil-Maltin u l-Awċin kollha, speċjalment dawk li jagħmlu isem tajjeb għal pajjiż. Għax il-Partit Nazzjonalista jrid li pajjiżna jissemma għal raġunijiet it-tajbin. Minnaħa l-oħra għandna gvern inkompetenti li biex jagħmel reshuffle kellu jdaħħal nies minn barra filwaqt li preżenta budget mimli miżuri repetuti. Dan huwa il-mod kif irridu li jissemma isem pajjiżi għal raġunijiet it-tajbin għaliex pajjiżna dejjem ipproduċa nies li jagħmlu isem għalihom u għal pajjiżhom kull fejn ħadmu. Bernard Grech qal li dan hu budget ta' realtà virtwali b'nuqqas ta' direzzjoni ċara mill-gvern, mudell ekonomiku mibni fuq ix-xejn mhu xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista innota kif dan il-budget nesa letteralment lill-għawdex injora l-kollox il-problema taż-żgħażagħ Ħawċin u anke taż-żieda allarmanti fir-rata tal-kriminalità f'din il-gżira u budget bla viżjoni fl-edukazzjoni u li nesa anke lill-bdoti tal-Malta. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista u determinat li jara fis-sinjali ta' żminijiet u brida qawwija li jfittex is-soluzzjonijiet, il-bidliet u risposti għal problemi kbar li pajjiżna qed taħabbat wiċċu magħhom. Determinat ukoll li jżomm li żgħażagħ bħala wieħed mill-aktar elementi importanti fis-soċjetà kif ukoll li n-nisa ma jsofrux aktar diskriminazzjoni u li t-talent uman jibqa' l-bażi tal-futur ekonomiku. Nemmen li żgħażagħ mhumiex sempliċement token jew ritratt fuq billboard iżda huma l-mutur li ser iwettqu trasformazzjoni, l-idejn li ser jagħmlu l-viżjoni realtà. Irridu ninċentivaw liż-żgħażagħ sabiex jipparteċipaw b'mod attiv fil-politika biex isemmaw leħinhom
għaliex l-antana bħala politiċi għandu jkun li nroddu lill-ġenerazzjonijiet futuri pajjiż b'saħħtu, ġust u li jkunu gburin bih. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li rridu naraw li nirrispettaw dak kollu li għamilna Maltin b'setturi ekonomiċi li joffru pagi li jrendu. Fuq kollox tenna li rridu naraw li Għawdex ma jibqa' sempliċi annex għal Malta għax Għawdex u Lawċin dejjem kienu għal qalb il-Partit Nazzjonalista.